Hemm bżonn li nħajru li nġemmaw. Iva, dejjem għattajjen, imma mhux illum. Illum mhuwiex li dak li kun ngħidu ġemma, anzi, nħajru jonfoq. Dan sostnieħ il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna f'sessjoni ta' domandi mill-pubbliku fuq il-medja soċjali bitħejja l-Budget 2021 fejn spjega illi fl-isfond tal-pandemija tal-COVID-19 inevitabilment illi l-problemi ekonomiċi ser jissoktaw anke wara Diċembru iżda ammetta li ma jafx liema miżuri ta' għajnuna ser jitkomplew u ma jafx bliema mod ser jgħin lil ħaddiema u lil min iħaddem. Scicluna sostna li l-Covid mhux biss ta' daqqa lil min iħaddem iżda ċertament anke lil kirijiet u għassaħa illi jekk din id-daqqa mhux tinħass fil-preżent żgur illi ser tinħass fix-xhur li ġejjin. Madankollu qal li l-pis tal-kirijiet bħalissa qed iħossuh biss dawk il-persuni li spiċċaw bla xogħol u li kellhom il-paga mnaqsa. Mistoqsi dwar l-iżvilupp u l-kostruzzjoni, il-Ministru saħaq illi il-problema f'din l-industrija huwa nuqqas ta' pjanar fejn fil-waqt li ammetta li l-standards iridu jitjiebu u insista illi x-xogħol irid jiġi ippjanat minn nies illi jifhmu. Fil-waqt li appella lill-Lawċin sabiex ma jagħmlux bħal Maltin. Edward Scicluna saħaq illi l-pensjonijiet f'pajjiżna mhumiex baxxi imma problematiċi għaliex iridu jgħixu żewġ teħluq minn pensjoni waħda. Fil-waqt li aktar qabel ħeġġeġ lil poplu biex ma jġemmax mill-banda l-oħra ammetta l-fatt li dak li jġemma pensjonant tul ħajtu kollha mhux biżżejjed biex jgħix ħajja komda. Id-diżappunt ta' ħafna pensjonanti li ilu jġemmu minn duk intifel biex ngħidu hekk daħal fil-kamp ta' xogħol. U da jaħseb li se jkun tajjeb ħafna. Il-pensjoni waħda issa qed naraw fid-dinja tal-lum mhix biżżejjed għal mod kif nixtiequ ngħixu. Intant, minkejja li saħaq illi mhux ser ikun hemm taxxi ġodda introdotti f'dan il-budget, il-Ministru Scicluna qal li jekk toħroġ mill-but aktar milli tiflaħ id-dejn ser iżid, għaldaqstant iddikjara illi there's no such thing as a free lunch.